Minkejja xi żelqiet istituzzjonali, ġieli niltaqgħu ma' prattiki tajbin fit-tisħiħ tal-lingwa. Fosthom b'politika lingwistika ġdida infassla mill-Università ta' Malta. It-tim tagħna ltaqa' mal-Professur Godfrey Baldacchino sabiex jitgħallem aktar dwar din il-politika. L-Università ta' Malta dawn l-aħħar snin irrealizzat kemm huwa importanti li tpoġġi ftit bil-qiegħda ddur dawra mejt u tirrifletti fuq il-mod kif tiddeċiedi bliema lingwa għandhom isiru diversi affarijiet fuq il-kampus. Aħna neżistu f'pajjiż fejn il-Malti u l-Ingliż jeżistu flimkien. Nafu wkoll li hemm ċertu setturi fejn l-Ingliż jintuża iktar u hemm oqsma oħra fejn il-Malti jintuża iktar. Il-kampus tagħna mhux nieqes li jirrispekkja din ir-realtà f'pajjiżna u allura ridna naraw ċertu dettall x'għandna nagħmlu biex l-ewwel nett nirriflettu dan il-bilingwaliżmu jeżisti fil-pajjiż. Però fl-istess ħin napprezzaw ukoll li jekk inti għandek xi ħadd li qed jitkellem jew qed jikteb ma jistax il-ħin kollu jikteb jew jitkellem b'żewġ ilsna. Kultant wieħed irid jiddeċiedi li lingwa waħda tieħu priorità fuq oħra. Aħna Malta bħala università għandna università li primarjament tallem bil-lingwa Ingliża. Dan joffrilna diversi vantaġġi, inkluż il-fatt li aħna ċentru u attrazzjoni għal studenti internazzjonali u anki Ewropej. Mill-banda l-oħra, aħna l-Università ta' Malta, kif tgħid il-kelma, allura ma nistgħux noqsu wkoll nkunu wkoll xempju u xprun għall-apprezzament u l-istudju tal-Malti u dak kollu jfisser li tkun Malti. Ġifieri din il-politika issa allura waslet fi stadju fejn għandna abbozz ta' linji gwida. U l-pass li jmiss huwa li flimkien mal-kollegi tiegħi fuq il-sottokumitat tal-Senat tal-Università noħolqu xenarji differenti fejn naraw liema lingwa għandha tiġi rikmandata f'użu f'ċertu kuntest. L-Università ta' Malta hija l-Università ta' Malta hija l-unika università pubblika f'pajjiżna b'responsabbiltajiet kbar. U allura l-Malti ma jidħolx biss bħala studju fl-Università, meta nitkellmu fuq l-Università ta' Malta ma nistgħux nirrelegaw l-istudju tal-Malti biss u l-importanza tal-Malti biss għal dawk li huma interessati li jsegwu kors fil-lingwistika jew fil-letteratura Maltija. Naħseb daqstant huwa ovvju. U allura rridu kemm jista' jkun napprezzaw din il-lingwa ġawra li għandna hija fenomenu ta' pajjiż żgħir li għandu din il-lingwa għandna nkunu kburin biha u għandna nużawha u l-Università trid tkompli kemm jista' jkun toħloq opportunitajiet biex il-lingwa Maltija tkun użata u apprezzata anke bħala lingwa li fiha jsir ir-riċerka. Dil-politika se tiġi implementata billi bl-għajnuna tal-abbozz ta' linji gwida li ġaħloqna u d-dettalji li se joħorġu dal-waqt se jkollna diversi xenarji ta' sitwazzjonijiet, ta' episodji, ta' kuntesti fejn allura l-akademiċi, il-persuni fl-amministrazzjoni, anke l-istudenti infushom se jkunu imħeġġa jiddeliberaw, jiddiskutu liema lingwa għandha tintuża f'dak l-isfond. Qed nerġa' ngħid li dan huma rakkomandazzjonijiet maħniex se niddettaw bliema lingwa għandhom jitkellmu n-nies, din hija xi ħaġa għalija tagħhom. Għandna vantaġġ kbir li aħna pajjiż bilingwali, però f'ċertu oqsma nħossu li ċertu lingwi għandhom jingħataw priorità fuq oħrajn. Malta qiegħda tinbidel. Diġà qegħdin f'sitwazzjoni fejn naħseb 20% bejn wieħed u ieħor tan-nies li jgħixu Malta llum ma twildux Malta. Qegħdin anke f'sitwazzjoni fejn diversi għalliema fl-iskejjer tagħna mhumiex Maltin, mhumiex imweldin Malta. Din hija r-realtà, m'hemm l-ebda ħjien li din ir-realtà se tinbidel fis-snin li ġejjin. Ġifieri naħseb huwa importanti ħafna li kull pajjiż ħares madwaru u jara u jifli liema lingwa għandha tingħata priorità f'diversi ċirkustanzi. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.